Il-laqat ta' gvern li jisma' li jsiru kull 6 xhur qed ikunu wkoll ta' esperjenza għal min jippreżenthom. Dawk li saru fil-ġimgħat li għaddew tmexxew minn Clara Ġus u Dorien Cassar. Mawa News Cassar tkellem ukoll dwar l-iktar aspetti li laqtuh. Il-Ministru Segretarju Parlamentari nifisom il-membri tal-Kabinett jafu li kull 6 xhur qegħdin jaffaċċjaw il-pubbliku direttament u allura hemmhekk irridu jqogħdu aktar attenti, irridu jkunu iktar accountable ta' dak li jagħmlu. Jiġi naħseb li huwa ta' vantaġġ, naħseb li xi ħaġa vera interessanti. Din kienet l-ewwel esperjenza għal Dorien, permezz tagħha seta' japprezza aktar il-ħidma li qed jagħmel il-Gvern. Fuq kollox wieħed jifhem aktar il-peace li ġġor magħha kull deċiżjoni. U anke minn stess li tkellmu tar opinjonijiet differenti u hemmhekk tapprezza kemm mhux faċli li jittieħdu ċertu deċiżjonijiet u li jkun hemm min ħajħu gost, ħajlek proset u ħajkun hemm min ħajlek isma' lili weġġajtni u lili skomodajtni bid-deċiżjoni. Clara Ġus u Dorien Cassar rippreżentaw ukoll il-laqgħa mal-Prim Ministru, laqgħa li saret f'Santirmu u li għaliha attendew mijiet ta' persuni. Filli taraħ flaqat mal-kapit tal-Istat tal-Unjoni Ewropea u mbagħad l-għada jew fi ftit sigħat ikun qed jisma' lin-nies fi Pjazza Santirmu f'Santirmu. Fisser li hawn fehem iktar mill-qrib kemm Prim Ministru jrid ikun imħejji fuq kull suġġett. Il-Prim Ministru kienet jirrispondi fuq il-mistoqsijiet kollha u stajt napprezza li inti trid tkun on top of things, trid tkun taf eżatt x'inhu jiġri, irid ikollok idea ta' kollox.